Il-Ministri Laburisti komplu jżommu fit-tajjar lir-rappreżentant tal-Gvern fuq il-Bord tal-Planning Authority, id-deputat Laburista Clayton Bartolo, li l-ġimgħa l-oħra kien wieħed minn dawk li votaw favur żvilupp skandaluż fil-Lill-Għawdxin. Staqsejna lill-Ministru li taħtu taqa' l-Awtorità tal-Ippjanar Jiddefendu dwar il-fatt li jidher li mhux vera li dan il-permess ħareġ skont il-policies kif ilhom jinsistu kemm il-Prim Ministru kif ukoll l-istess Bord. Iżda l-Ministru minflok qed jara kif jagħmel biex jiddefendi dak li hu tal-Għawdxin, reġa' għal darb'oħra infex filgħodu għal Clayton Bartolo. Għatlek li għandi fiduċja. Għattili. Ħajġibni sewwa ta'. Għatlek li għandi fiduċja fil-board members illi jagħmlu xogħolhom sew, dawk li votaw favur, dawk li votaw kontra, nemmen illi jagħmlu dan bil-volontà tajba tagħhom, hemm min fehem illi kell. Jien għandi Clayton Bartolo huwa membru parlamentari mill-aktar integru qed jagħmel biċċa xogħol tajba u għatlek il-bieraħ u nibqa' ngħidlek għandi fiduċja assoluta fih u nirringrazzjah tax-xogħol tiegħu. Joħroġ u għal Bartolo anke l-Prim Ministru ftit tal-ħin wara. Mhux kwistjoni ta' riżenji, kwistjoni ta' interpretazzjonijiet. Jidher ċar li fil-ferneżija li għandhom biex akkosta kollox iżommu lil Clayton Bartolo fuq il-bord tal-Awtorità, il-Ministri u l-Prim Ministru qed jonqsu milli jikkonvinċu li dan il-permess inħareġ b'mod leċitu. Iżda wara li kemm Muscat u kif ukoll Ian Borg ilhom isemmu l-iskuża tal-policy minn dakinhar li ħareġ il-permess, issa d-diska bdiet tiżgarra. Dan u Joseph Muscat ftit sigħat biss wara li ħareġ il-permess. Il-mod ta' kif ħareġ il-permess kien wieħed skont ir-regoli. U dan huwa Joseph Muscat illum. Ħadd li għadda inti qed li dak li ġara kien tort tal-policy għal dak li għandu x'jaqsam mal-permess fil-qala. Issa ħafna periti qed jgħidu li l-policy ġiet interpretata ħażin. Hemm lok ta' riżenji jew le? Mela, l-ewwel qed jimmeċ li huwa tort tal-policy. Qed affarijiet differenti minn hekk. Imma dan huwa l-istess Muscat ftit tas-sekondi wara. Ministru, il-klim preċiż kien jekk xejn dak li ġara kien minħabba l-policy. Iva. Insomma, l-Prim Ministru jidher li ma jafx aktar kif se jaqbad joħroġ minn din il-kobba mħabbra u qed ibiddel il-verżjoni f'temp ta' sekondi. Dan il-permess huwa suġġett ta' kontroversja taħraq tant li kienu diversi dawk li tkellmu kontrih, inkluż l-eks mexxej tal-Partit Laburista Alfred Sant u l-kandidat Laburista Cyrus Engerer li tnejn li huma ikkritikaw dan il-permess oxxen. Iżda issa aktar minn hekk, il-perit Alex Torpiano ingħaqad ma' diversi persuni oħra li tkellmu dwar kif dan il-permess mhux vera li nħareġ skont il-policy kif qed iwieġbu l-Prim Ministru l-istess Ian Borg kull darba li qed ikunu ffaċċjati b'mistoqsijiet dwar il-permess għal villa bil-pool fil-qala. Kien jidher illi kien hemm xi ħadd qed jinterpreta u jien ngħid jinħeba wara policies biex jgħid li dan il-permess huwa skont il-policy. Id-difiża saret minn kif qal Alfred minn xi ħadd anke fuq il-bord, però anke mill-Prim Ministru, illi wara kollox il-vot ittieħed skont il-policy. U jiena ngħid mhu veru xejn. Il-President ta' din l-Art Ħelwa spjega li minn barra l-evidenza li s-sit intuża bħala residenza, punt li skont uħud ukoll huwa diskutibbli, il-policy titlob ferm aktar minn hekk. Fost oħrajn li l-iżvilupp ikun aċċettabbli fil-kuntest taż-żona li fih jinsab. Xi ħaġa li skont Torpiano dan l-iżvilupp fil-qala ma kienx konformi għaliha. Iżda meta provajna nistaqsu lill-Ministru Ian Borg dwar dan u baqa' ma tanix risposta. Jidher li l-permess tal-qala fil-verità ma kienx mal-policy. Dak x'taħseb inti, okej? Le, mhux naħseb jien, Ministru għandek il-perit Alex Torpiano illi qiegħed jgħid u jinsisti illi dan il-permess mhux qed isegwi l-policy. Ministru. Bqajna ninsistu għal tweġiba kredibbli, imma Ian Borg baqa' ma weġibx. Intom għajtu tajdu, Ministru, illi dan il-permess huwa skont il-policy. Ovvjament mhuwiex skont il-policy. Dak x'taħseb inti? U għal darb'oħra Ian Borg reġa' ħarab.